Is-sitwazzjoni abbord il-bastiment Open Arms hija waħda prekarja, hekk kif l-immigranti jinsabu psikoloġikament infarka. Hekk sostna l-kaptan tal-bastiment Spanjol li salva mill-għarqa 134 immigrant, hekk kif il-vapur jinsab ftit il-bogħod mill-kosta Taljana ta' Lampedusa. Madankollu l-awtoritajiet Taljani qed jimpeduh milli jniżżilhom l-art. Minkejja li t-Taljani evakwaw uħud minn dawk abbord il-bastiment Open Arms minħabba raġunijiet ta' saħħa, id-Deputat Prim Ministru u Ministru tal-Intern Matteo Salvini qed jirrifjuta li jħalli l-bastiment jidħol fil-port. Il-kaptan insista li l-immigranti abbord ġew salvati wara li ħarbu mill-pajjiż kaotiku tal-Libja u psikoloġikament mhux qegħdin fl-aħjar stat possibbli, hekk kif insista li ma' kull sekonda li tgħaddi huwa pass ieħor sabiex tinqala traġedja abbord. Salvini insista li mhux se jċedi u akkuża lill NGOs bħall Open Arms li qed jużufjettaw bid-dinja u insista li qed iduru mal-Mediterran jabbu n-nies mill-baħar bl-intenzjoni li jdaħħluhom fl-Italja. Fi Brussell kelliema għall-Kummissjoni Ewropea saħħu li laqgħu irrieda ta' numru ta' pajjiżi li lesti jilqgħu l-immigranti f'pajjiżhom sabiex sussegwentament jiġu rilokati f'pajjiżi oħra. Dan kollu fil-waqt li bastiment ieħor l-Ocean Viking qed ifittex port sabiex jidħol fih, hekk kif għandu ma' 350 immigrant abbord.